L-eks kandidat tal-Partit Nazzjonalista David Take sfida pubblikament lil kap tal-midja tal-Partit Nazzjonalista Pier Portelli biex jissostanzja l-allegazzjonijiet li għamel kontrih meta allega li daħħal 100,000 euro mill-Partit Nazzjonalista biex itella programm u għal servizz ta' Wi-Fi. Filmat li tella fuq il-paġna tiegħu ta' Facebook intitolat Il-Gidba ta' Pier Portelli, is-Sur Take li ħadem id-fit mal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil qal li Portelli prova jitfa' tajn fuqu biex jagħti il-konflitt ta' interess li għandu. Pier Portelli biex jipprova jiġġustifika il-konflitt ta' interess tiegħu fej bħala CEO tal-Media Link daħħal series imtella mill-kumpanija personali tiegħu u tal-mara tiegħu Watermelon fuq in-net u għala programm ieħor biex jiġġustifika dik id-deċiżjoni. Ipprovajt fattajn fuqi. Li ma nistax naċċetta. Kien hawn l-isfidah biex jippubblika l-invoices dwar il-ħlasijiet li qal li sarulu mill-Partit Nazzjonalista. Pier Portelli jipprova jispinja u jerġa' juża l-kelma Wi-Fi. Pier Portelli huwa giddieb. U minn hawn qed nisfidah issa jissostanzja dak li qal. Għax ma jistax jissostanzjah. Huwa sostna li ma jridx jagħmel ħsara lill-Partit Nazzjonalista u sostna li l-ħsara lill-Partit Nazzjonalista qiegħed jagħmilha minn ħareġ għall-elezzjoni biex jirbaħ kandidatura mingħajr ebda ħsieb ta' ħsara li qed jagħmel lill-partit biex jattakkaw lil Defni Caruana Galizia u tmexxija ta' Simon Busuttil. U jekk illum mill-oppożizzjoni ma tafux xi tfisser li tagħmlu l-affarijiet sew. Kif il-ħanina dinja trid nies jafdawkom. Din hija il-problema ta' kredibilità li għandu llum il-Partit Nazzjonalista, mhux il-Partit Nazzjonalista min qed imexxih l-erba' min-nies li qed imexxuh.